Wara li l-qorti l-ġimgħa bdiet tisma' l-kawża dwar it-tilwima industrijali bejn l-Airmalta u l-Union tal-Piloti l-Alpa, fis-sqarrija l-Airmalta enfasizzat li l-kwistjoni mhix dwar allegat theddid minn uffiċjal tal-kumpanija lejn il-piloti. Il-linja tal-ajru Airmalta tafferma li din hija cover-up min-naħa tal-Alpa wara li rrealizzat li t-talbiet tagħha lill-Gvern ma kinux realistiċi. Il-kumpanija rċeviet diversi komunikazzjonijiet minn uffiċjali tal-Alpa jinsistu biex il-Gvern jaqbel li jiggarantixxi 700,000 euro lil piloti kollha fl-età tal-irtirar jew jekk il-kumpanija tfalli. L-isqarrija tal-Airmalta temmet tgħid li kull kwistjoni oħra hija biss skuża. U bit-tweġiba għal dan, l-Alpa rreaġixxiet għall-allegazzjonijiet li saru mill-Airmalta fir-ritaljazzjoni għall-istat vera tal-affarijiet li ħarġu mill-evidenza ppreżentata matul is-seduta tal-qorti li saret il-ġimgħa. Fis-sqarrija tagħha l-Alpa qalet li huwa xokkanti li l-Airmalta qed tkompli tuża dawn il-miżuri fit-tentattiv ċar tagħha sabiex tinfluwenza l-opinjoni pubblika u ma turix stampa ċara tar-realtà tas-sitwazzjoni fi żmien meta qatt hemm kawża pendenti l-qorti. L-isqarrija tgħid li huwa ċar li tali allegazzjonijiet ma kinux ippruvati minn ebda forma ta' evidenza li ġiet ippreżentata għal konsiderazzjoni tal-qorti u li dawn l-allegazzjonijiet jirrappreżentaw tentattiv ċar ieħor li qed jimminaw l-operazzjoni tal-istess Union. L-isqarrija tal-Alpa tgħid li huwa wkoll tal-mistħija li t-tmexxija tal-Airmalta qed toħloq aktar inċertezza fi żmien meta l-kumpanija għandha minflok tiffoka fuq l-għaqda bejn iż-żewġ naħat.